Għal 22 sena għext l-abbuż tal-vjolenza domestika fejn ma' kuljum li jgħaddi l-abbuż isirar u tispiċċa tibda temmen li dik hija r-realtà tiegħek. Hekk saħaq ma' One News it-tenur żagħżugħ Cliff Zammit Stevens fejn irrakkonta kif flimkien magħhom sfaw vittmi ta' din il-pjaga soċjali. Minkejja li kienet ommhom Marcelline li mietet ftit ta' xhur ilu li kienet qed taqla swat mingħand ir-raġel tagħha kif ukoll missieħeb li kellha dan ħalla impatt fuqhom ukoll. Ovvjament l-abbuż dejjem isirar, inti dejjem issir isek bħala vittma issir dejjem ta' dak li jkun qed jabbużak. Sfortunatament isek tidra l-iswat, tidra l-abbuż mentali u tħossok li ħajrnexxielek tgħix, ħajrnexxielek tkompli. Cliff qal li għal kontrarju tal-lum, kull darba li Marcelline kienet tmur tagħmel rapport l-assa, il-pulizija kienu jerġgħu jibatuha lura d-dar. Fix-xitwa kien ikunu fis-sajf ukoll, però niftakar fix-xitwa x'niftakar il-pulizija jgħidu lill-ommi ħol il dawk it-tfal lura d-dar għax hawnhekk mhux posthom. Kien ikun il-bart, kien ikun ovvjament il-ħin tal-iskola, u jgħidu importanti li tmur id-dar. U jiena nibda ngħid imma jien għadli naf x'rajt eżatt id-dar. Qed ngħidulkom x'ġara, qed nipprovaw nirrapportaw, però intkom qed tibatuna lura hemm. Minkejja li Marcelline ma baqgħetx ma' żewġa u sabet l-imħabba f'raġel ieħor, sfortunatament xorta waħda baqgħet soġġetta għal dan l-abbuż. Cliff irrakkonta kif kellu jkun mument partikolari li ġiel lil din il-familja tirrealizza li għandhom bżonn l-għajnuna u ħaduha f'dar merħba bik. Mbagħad spiċċaw ħafna stejjer fejn ukoll setgħu provaw joqtlu lill-ommi wkoll. Kien hemm il-mument fejn il-partner tagħha prova jikaxkara minn xara fuq il-bridge biex jipprova jitfaħħa l-isfel. Dik kienet waħda mill-momenti mill-aktar momenti diffiċli li wkoll kienet jisa wake up call li vera għandna bżonn l-għajnuna. Cliff jirrakkonta wkoll kif wara li ħarġet minn dar merħba bik, ommu Marcelline ħasditu b'dak li għalija tfisser l-imħabba. Jekk ma jsawwatnix, jiġifieri ma jħobbnix. U kienet diffiċli tismaħħa għax tibda tgħid imma le l-imħabba mhijiex hekk, l-imħabba hija differenti ħafna mill-iswat. U jisek tirrealizza kemm mhux fiżikament biss, però anke mentalment kemm kienet affettwata li mara bħala tifhem u jisa taċċetta l-fatt li xi ħadd ħajri tisawtek biex iħobbok. Waqt li Cliff kien imsiefer bħal sajjetta fil-Bnazzi, sar jaf b'telefonata li ommu kienet fi stat ħażin ħafna. Minkejja li l-vjaġġ lura Malta kien twil ħafna, tant li t-titjira ttardjat bi 3 sigħat, id-destin ried li huwa jilħaq lill-ommu fis-sodda tal-mewt biex iselmilha għall-aħħar darba. Ma strieħ għax tant għaddiet f'dil-ħajja, tant għaddiet minn problemi li dak il-ħin ħassejt li hekk jistħoqilha li ngħidilha għas tant deret serena, tant deret sabiħa li għas kelli l-kuraġġ nipprova jinnaf nqajjimha. Minn wara din il-ħolma kera, dan it-tenur waqqaf il-Fondazzjoni Marcy li se sservi bħala raġġ ta' tama għal dawk kollha li jisfgħu vittmi ta' xi forma ta' abbuż.